Tħabbret il-mewt tal-kap tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta Lorenzo Vella. Huwa kien ilu minn Marzu tas-sena li għaddiet iservi bħala l-kap tar-rappreżentazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Fil-karriera tiegħu serva wkoll bħala deputat rappreżentant permanenti ta' Malta fil-Kunsill tal-Ewropa. Ħadem fid-Direttorat Ġenerali għall-Impjigi, l-Affarijiet Soċjali u l-Inklużjoni tal-Kummissjoni Ewropea u anke serva fl-irwol ta' Chief of Staff fil-Ministeru tas-Saħħa. Ir-rappreżentazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta qalet li meta naqgħet magħha ftit iktar minn sena ilu ġab miegħu enerġija u viżjoni l tawa nif ġdid. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Vella ta' servizz impeccabbli lil pajjiżna u f'żożitu lil Partit Laburista. Anke l-Aqda Żgħażagħ Laburisti fi stqarrija rringrazzjatu tal-ħidma li wettaq fih dana bejn l-2002 u l-2008. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ukoll sellem il-memorja ta' Vella u fi stqarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista qal li Vella dejjem serva bid-diplomazija u r-reqqa li rrikkedew il-karigi li kien fdat bihom. Qal it-telfa tiegħu żgur se tinħass fl-isferi kollha Ewropej. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen esprimiet id-dieqa tagħha din l-aħbar u qalet li tiftakru bħala persuna entużjasta u passjonali favur l-Ewropa. Anke l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola irreaġixxi tal-mewt ta' Vella fejn qalet li fil-karigi li okkupa iddistingwa lilu nnifsu bħala bniedem li kapaċi jmexxi, diplomatiku u impjegat ta' ċivili impenjat waqt li żiedet li kemm Malta kif ukoll l-Ewropa se tħoss in-nuqqas tiegħu. Vella, li kien miżżewweġ ikollu żewġ tfal, kien wieħed minn 250 persuna li weġġew fl-attakk terroristiku li kien seħħ fl-2016 fi Brussell. Fl-attakk kien qatlu 31 persuna.